Min studju li sar mill-World Economic Forum joħroġ li Malta sejra lura fejn jidħlu l-ugwaljanza u drittijiet tan-nisa. L-istudju tratta l-qagħda tan-nisa fil-pajjiżi kważi kollha tad-dinja fix-xogħol, fil-pagi, fil-edukazzjoni, fis-saħħa u fis-sem fil-politika. Iżda l-Ministru għad-Dialogu Soċjali u l-Libertajiet Ċivili Helena Dalli qalet li dan mhux minnu. Qalet dan waqt il-programm Extra li xandar fuq ix-xandir tal-Istat. Mistieden għal dan il-programm kien hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Clyde Pooley. Dak huwa mod imperfett kif tkejjel u propju għalhekk għax aħna minna affarijiet li hawn ħafna pajjiżi illi m'għamluhomx imma ma jirreġistrawx u qed jgħidlek imperfett. Min-naħa tiegħu Clyde Pooley qal li mill-2013 sal-2016 fil-qagħda tal-mara pajjiżna mar lura mill-84 post fid-dinja għal 108 post. U semma wkoll diversi oqsma li fihom il-qagħda tan-nisa f'pajjiżna marret lura fosthom il-pagi. Il-World Economic Forum taf għaliex qallu għajna lura fl-ugwaljanza fost in-nisa mhux għajna lura, ġejna l-aħħar fl-Ewropa by the way, l-aħħar fl-Ewropa. Ngħidlek għalfejn, eżempju għajna 30 post lura fil-pagi tan-nisa. Mhux laborda. Waqajna lura fil-kura fil-health life expectancy 37 post lura. Waqajna lura fil-pożizzjonijiet tan-nisa. Sewa, fit-tmexxija 40 post lura. Mela lura, Ministru, ħallik mill-ħafna klimsil tas-soċjoloġija. Sewa, u għajja ngħidu n-nies. Hawnhekk ħadd ieħor baqa' gazdan u aħna waqajna lura. Lejn l-aħħar tal-programm saret referenza għal każ ta' Angela Kallus li kienet soffriet minn diskriminazzjoni politika fi żmien meta Helena Dalli kienet segretarju parlamentari għad-drittijiet tan-nisa. Meti stess, ftit ta' snin ilu nstabet ħatja fuq diskriminazzjoni politika għaliex keċċiet lid-direttur tal-ugwaljanza Angela Kallus. Għalet din politikament ma taqbilx miegħi. Il-Ministru tal-Ugwaljanza nstabet ħatja. Diskriminazzjoni politika. Dwar dan il-każ il-Kummissjoni dwar l-impjiegi ta' diskriminazzjoni kienet iddikjarat li Angela Kallus infatti kienet soffrit minn diskriminazzjoni politika biex bekk Gvern Laburista kien instab ħati ta' din id-diskriminazzjoni.